Bħala gvern kommessi li dak li ġara ftit tal-jimilu fil-Ħamrun ma jerġax jiġri. Dan tenih il-Prim Ministru Robert Abela li reġa' saħaq kif dak li ġara mhuwiex aċċettabbli. Dan inċident li mhux se jerġa' jiġri f'pajjiżna. Li se nieħdu il-miżuri kollha biex inċident bħal dan ma jerġax jiġri. Dak li ġara f'soċjetà bħal tagħna mhuwiex aċċettabbli. Mhuwiex aċċettabbli illi persuna li tkun qiegħda fil-kwitt ta' dara, taħdem ġewwa dara, mara li kieku llum għalqet żmienha, spiċċat mafġa taħt is-saqaf ta' dara stess. Il-Prim Ministru saħaq li dawk responsabbli se jkunu qed jaffaċċjaw il-ġustizzja. U kull min naqas jitressaq u ssir ġustizzja. Jitressaq quddiem il-qrati tagħna u ssir ġustizzja. Mhux vendikazzjoni, ġustizzja. Dik hija t-talba li qed tagħmel is-soċjetà tagħna, dik it-talba li qed nagħmel jien ukoll, mhux kwistjonijiet ta' vendikazzjonijiet daw. Ta' ġustizzja. Dr. Abela spjega li fil-waqt li l-Gvern ma jridx joħnoq dan is-settur li huwa mutur ewlieni fl-ekonomija mhux se jagħti liċenzja lil ħadd li jaħdem bla doċċ. Nifhmu li dan huwa settur li huwa mutur ewlieni tal-ekonomija tagħna kien għadu u se jibqa' mutur ewlieni tal-ekonomija tagħna, però dan ma jagħti liċenzja lil ħadd li jaħdem bla doċċ jew joħloq inċidenti. Mhux qed nikkummenta fuq il-każ speċifiku għaliex hemmhekk qed irid jiġi stabbilit ġara, però qed nitkellem b'mod ġenerali. Mhux se jiġi tollerat illi għax settur huwa mutur ewlieni fl-ekonomija li jkun hemm it-traskuraġni. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar l-importanza li ma ninsewx liż-żgħir. Aħna maħniex gvern li hu insensittiv. Anzi, gvern li hu sensittiv għal bżonnijiet ta' kulħadd. Jien ma noqgħodx ngħid u għax dak bidwi żgħir jew 5 bdiewa, le, immorru fuq il-post. Immorru nisimgħu d-dbatijiet, mhux nisimgħu biss, imma nagħtu s-soluzzjonijiet. Għaliex jekk bħala gvern soċjalista, bħala gvern laburista, ninsew liż-żgħir inkunu dbedna mill-aktar prinċipju importanti għall-partit. Fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara, l-Prim Ministru tkellem dwar ir-rwol importanti li għandha l-mara fil-ħajja ta' kuljum u fil-ħajja politika. Spjega li l-mekkaniżmu propost se jidħol fis-seħħ mill-elezzjoni li jmiss u se jagħti opportunità li stess sottorappreżentat jimraħ fix-xena politika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.